Fl-isfond tal-presepju il-kor ta' tfal kanta l-anijiet tal-miliet it-tnejn filgħaxija Pjazza Kastilja iddawlet bidwal tal-miliet, is-siġra f'nofsa li nxtelet u tat bidu għall-istaġun tar-regali. Merry Christmas. Għal Dr. Lidja Abela rigal bimħabba tfisser ferħ, tama u mħabba. Jiena f'din l-attività ma narax biss ir-rigal innifsu imma nara l-ħsieb warajha. Dik illi kull tifel u tifla f'Malta qatt ma jħossu li huwa minsi. Illi iħoss illi għalkemm iċ-ċirkostanzi tiegħu forsi ma jippermettux huwa xorta waħda kien hemm xi ħadd illi ħaseb fih nhar il-milied u taħ rigal. L-inizjattiva rigal bimħabba issa fis-6 sena u warajha Georgia May, bint il-Prim Ministru Robert Abela. Jiena palmet inħeġġeġ il-kulħadd u naħsbu f'ħadd ieħor dal-milied. Taħt il-patroċinju ta' Dr. Lidja Abela din l-inizjattiva l-darboħra se żomma xewqa ta' tfajjel Jake Vella li kienu li ħeġġeġ biex rigal bimħabba jkun b'differenza u jaħseb ukoll fl-annimali. Din is-sena din l-inizjattiva se tittella f'għawdex u jieħdu ħsieba il-ġenituri ta' Jake, Josie u Maruska Vella. Fi Pjazza Kastilja l-appell huwa wieħed biex in-nies timla l-pjazza bir-rigali għal tfal li forsi setgħu jibqgħu bla rigal dan il-milied. Fi Pjazza Kastilja jittellaw numru ta' attivitajiet fosthom il-villaġġ tal-miliet bejn it-12 u l-15 ta' Diċembru. Dr. Abela appellat għal ġenerożità u l-modrija li qalet huma żewġ prinċipji għal qalb il-poplu Malti. Fit-19 ta' Diċembru mbagħad jintlaħaq il-qofol ta' rigal bimħabba meta jinġabru r-rigali kollha minn taħt is-siġra kbira tal-miliet u jitqasmu lit-tfal.